F'intervista ddominata għal darb'oħra minn diskors li jifret, il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem dwar kif ix-xahar tal-festi tal-Indipendenza li għandhom ikunu tal-Maltin u l-Awċin kollha huwa tal-Partit Nazzjonalista. Hekk jew bekk Settembru huwa x-xahar tal-Partit Nazzjonalista. Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil kritika l-Gvern kontinwament fil-waqt li prova jqanqal lin-nazzjonalisti bilan li l-festi tal-Indipendenza li sa issa telqu fuq sieq ħażina jaqbdu xi ftit tar-ritmu. Għal dan irreaġixxa l-Partit Laburista li fistqarrija qal li l-fatti juru li bħal kwalunkwe xahar ieħor fuq il-kalendarju, Settembru huwa x-xahar tal-Maltin u l-Awċin kollha. Dan għax l-Aġenzija ta' Kreditu Moody's ikkonfermat mill-ġdid ir-rating A3 ta' pajjiżna u li l-aspettattivi tagħha l Malta baqgħu stabbli. L-Awtorità tal-Ippjanar approvat l-applikazzjoni għar-restawr tal-Isptar San Luqa, pass importanti ieħor għall-investiment ta' 200 miljun euro fil-qasam tas-saħħa. L-investiment ta' 9 miljun euro fi sptar ġdid St. Thomas Hospital li se jiġġenera 40 impjieg ġdid u jkun partner mal-Gvern biex jagħmel operazzjonijiet biex jitnaqsu l-waiting lists. Għat-tieni xahar konsekuttivi Malta bl-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea għall-ewwel darba ttieħdet deċiżjoni biex ikun hemm regolarizzazzjoni tal-fish farms sabiex jiġi protett il-kwalità tal-ilma baħar. Minħabba dan kollu, Settembru li għadu fil-bidu tiegħu u tal-Maltin u l-Awċin kollha. U mhux tal-Partit Nazzjonalista biss kif qal il-kap tal-Oppożizzjoni, qal il-Partit Laburista.